In-negozjati li ilhom għaddejjin bejn il-Gvern u l-Union Maltija tal-Qwiebel u l-Infermieri l-MUMN għal dawn l-aħħar 7 xhur fallew wara li l-Gvern preżenta proposti agħar minn ta' qabel. B'konsegwenza ta' hekk se jkunu qed jitħabbru azzjonijiet industrijali mill-Qwiebel u l-Infermieri kollha. Ħabbar dan is-Segretarju Ġenerali tal-MUMN Colin Gallia f'email li bagħat lill-membri tal-MUMN illi fiha qal li l-Union iddeċidiet illi tirreġistra tilwima industrijali b'effett immedjat mal-Ministeri kollha konċernati. In-negozjati fallew wara li aktar kmieni din il-ġimgħa l-MUMN irċeviet kontroproposti mingħand il-Gvern wara xhur ta' negozjati bejn iż-żewġ partijiet. Madankollu jirriżulta illi malli l-Union analizzat il-proposti tal-Gvern ħareġ li dawn il-proposti huma ħafna agħar mill-standards li kienet qed tinnegozja l-MUMN għal ftehim settorjali ġdid għall-Infermieri u l-Qwiebel. Fost oħrajn, il-Gvern rema minn fuq il-mejda tad-diskussjoni il-proposta ta' Early Retirement Scheme. Il-Gvern lanqas ma ndirizza titjib fil-pagi għal ħaddiema ta' ċertu skaluni tas-servizz waqt li żamm iż-żieda tan-nursing premium fil-livell baxx. Fid-dawl ta' dan kollu, fost affarijiet oħra, l-MUMN iddeċidiet li tirreġistra tilwima industrijali mal-Gvern u fil-jiem li ġejjin mistenni jitħabbru l-azzjonijiet industrijali. Konna wissejnikom illi ġej sajf jaħraq, qal is-Segretarju Ġenerali tal-MUMN lill-membri tal-Union. Wasal iż-żmien illi nieħdu ħsieb tagħna u tal-familji tagħna, temm jgħid.